Nar il-15 ta' Dicembru, festa kbira f'Haz-Zabbar. Fej ħajkunem l-akbar numru ta' Santa Claus miġbur inġo post wieħed. Ejja li bes jew ta' Santa Claus, jew bil-barnuża, jew ejja li bes bl-aħmar. Dakinhar se jinġibet il-video tal-miliet ta' xarabank għal daqstan se tidru fih. Importanti li tiġu għax barra minn hekk inkunu qegħdin ngħinu n-nies fil-bżonn. Jien ħankun hemm bil-familja kollha. Narakom. Għal aktar informazzjoni, ċemplu 214900 jew idħlu fil-Facebook ta' xarabank.